Minkejja l-isfidi tal-pandemija, il-kumpanija Go ħabbret riżultati finanzjarji b'saħħithom għas-sena 2020, tant li laħqet il-miri tagħha u rreġistrat profitt qabel it-taxxa ta' kważi 21 miljun euro. Waqt il-laqgħa ġenerali annwali, iċ-chairman tal-kumpanija sostna kif is-sena 2020 kienet wirja ċara ta' kif in-negozji kellhom jieħdu azzjoni immedjata u jkunu innovattivi. Il-kap eżekuttiv tal-grupp saħħa kif b'dawn ir-riżultati, il-kumpanija kienet f'pożizzjoni li tinvesti ma' 68 miljun euro, jiġifieri 19 miljun euro iżjed mis-sena ta' qabel. Il-kumpanija ħadmet ukoll fuq il-miri ambjentali tagħha biex tnaqqas l-emissjonijiet b'21% sal-2024 u b'42% sas-sena 2029. Go ħabret ukoll li permezz tal-investiment tagħha fit-tielet kejbil taħt il-baħar, Malta se jkollha konnessjoni diretta ma' Franza u l-Eġittu u se tejjeb il-konnettività ta' pajjiżna.